Il-Kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza, t-Teknoloġija laqa' studenti prospettivi waqt l-Open Day fil-kampus tal-Mosta. Matul din l-attività studenti prospettivi ġew marfa dwar il-proċess ta' applikazzjoni kif ukoll dwar suġġetti speċifiċi. Għal dan il-għan, il-kulleġġ ħassieb li jorganizza attivitajiet interattivi. Matul l-attività l-istudenti prospettivi kellhom opportunità li jżuru l-faċilitajiet u l-kampus, jiltaqgħu ma' letturi u studenti attwali. TVM News tkellem ma' studenti li fil-passat għażlu li jsegwu kors akademiku f'dan l-istitut. Vera ħossni gburi bi għan nifsi qatt ma ħsibt li sa nasal tal-punt li nikrea xi ħaġa hekk, so tallimt kif nisplora l-kreattività tiegħi u niżviluppa kunċett mhux biss imma bħala kunċett ukoll nikkrea l-garment għal miegħu. Ir-reward li tieħu x'inti kreaw testi xi ħaġa tħossok wis sodisfatt, ġifieri nemmen illi għandek bżonn taqbad, tidħol u tagħmel dak li għandek bżonn tagħmel. Dal-kors għeni biex inkabbar l-abilitajiet tiegħi kreativament u kif ukoll bħala nitgħallem iktar softwares u napplika bħalissa dan naħdem fuq il-proġett tat-teżi tiegħi li huwa konċett biex inbidel l-użu ta' farmhouse tradizzjonali Maltija f'wellness retreat. B'aktar minn 200 kors full-time li varjaw minn programmi introduttorji għal diplomi b'aċċeleratu programmi ta' masters l-MCASTA tikompli offri vjaġġ edukattiv li jgħaqqad l-għarfien akademiku ma' ħiliet prattiċi relevanti għall-industrija tax-xogħol. Għandna korsijiet fil-ġurnaliżmu, arti performattiva, product design, spatial design, graphic design. Iż-żbuħija tal-MCAST hija li wieħed jista' jasal għal dak il-livell b'mod gradwali. Il-mod kif naħdmu huwa differenti għax it-teorija ssir permezz tal-prattika. Intant, Open Day oħra se ssir fit-19 ta' Ġunju fil-kampus prinċipali ta' Raħal Ġdid fejn se jkunu rappreżentati is-7 istituti tal-kulleġġ.